Il-budget tas-sena li ġejja jinkludi fih qatt ġmielu ta' miżuri biex jissaħħaħ il-kunċett li bix-xogħol jaqbillek, biex in-nies ma tibqax tiddependi fuq il-benefiċċji soċjali. Inizjattivi bħall in-work benefit fejn familji fejn iż-żewġ ġenituri qed jaħdmu huma bidħul baxx u għandhom tfal sa 23 sena jingħataw sa massimu ta' 1,000 euro fis-sena għal kull wild. Kif ukoll massimu ta' 1,200 euro għal kull wild lil ġenitur li jaħdem u jrabbi lil uliedu waħdu. Barra minn hekk is-servizz ta' childcare se jibqa' jingħata b'xejn u se jibqa' jkun offrut ukoll is-servizz tal-Breakfast Club. Se tkompli tissaħħaħ il-garanzija żgħażagħ fejn is-sena d-dieħla se jkunu ffinanzjati 700 traineeship u 200 work trial permezz tal-Fond Soċjali Ewropew. Żgħażagħ taħt 23 sena li huma bla xogħol se jkunu offruti taħriġ li jekk jirrifjutaw mhux se jingħataw il-benefiċċji tal-qatt. F'każijiet ta' single parents taħt 23 sena li qed jingħataw għajnuna soċjali għal qatt din tibqa' tingħata sakemm l-iżgħar wild ikollu sena. Wara dan il-perjodu l-om tiddaħħal fil-Youth Guarantee u tibqa' tibbenefika mill-għajnuna soċjali u childcare b'xejn. Miżura oħra tgħid li mill-ewwel ta' Jannar se tiddaħħal miżura fejn single parents li jerġgħu jibdew jaħdmu iżommu 65% tal-għajnuna soċjali fl-ewwel sena, 45% fit-tieni sena u 25% mit-tielet sena l quddiem. Fl-istess waqt min ħaddimhom igawdi wkoll minn 25% tal-benefiċċju għall-ewwel 3 snin. Miżura li se tkun estiża għal single parents bit-tfal ta' mhux iktar minn 23 sena. Fil-każ ta' employer li ħaddem persuna żvantaġġjata dan jieħu rifużjoni ta' 50% tal-ispiża sa massimu ta' 5,000 euro u fil-każ ta' single parent se jieħdu lura 10,000 euro. Benefiċċju li japplika wkoll prorata għal min jaqleb il-ħaddiema tiegħu minn part-time għal full-time. Se jkun introdott ukoll il-Work Program, inizjattiva biex tgħin persuni li ilhom bla xogħol fit-tul jew inattivi biex jerġgħu jidħlu lura fid-dinja tax-xogħol. Se tola wkoll ir-rata tal-benefiċċju tal-lif tal-maternità. Benefiċċju l-rata tiegħu se tola għal ekwivalenti ta' paga minima nazzjonali. Din se tkun tott ukoll għal nisa self-employed. Il-Gvern se jwaqqaf fond speċjali biex minnu jitħallas il-benefiċċju tal-14 il-ġimgħa lif tal-maternità bil-ħlas. Fond li għalih jikkontribwixxu l-kumpaniji privati b'kontribuzzjoni żgħira għal kull impjegat li jħallsu. Dan biex in-nisa ma jkunux żvantaġġjati. Barra minn hekk biex tissaħħaħ il-politika tal-familja, il-benefiċċju tal-ġranet tal-lif li jingħata f'każ ta' adozzjoni se jkun estiż għall-istess tul li tieħu persuna f'każ ta' maternità.